Mill-ġimgħa li ġej se jidħlu fis-seħħ regolamenti ġodda dwar l-użu ta' billboards u tabelli ta' reklami fit-toroq Maltin. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Burch u s-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Chris Sajus qalu li r-regolamenti l-ġodda se jwasslu għal aktar sigurtà u ambjent isbaħ fit-toroq Maltin. Tmur għand il-Lands Authority iġib no objection in principle tapplika mal-Planning Authority sabiex joħorġulek il-permessi neċessarji. Naturalment, flimkien mal-Transport Malta jkun hemm diskussjoni dwar is-sit u se joħloq xi perikli jew kellha inkonvenjent. Meta inti joħroġlok il-permess tal-Planning Authority terġa' tmur Lands Authority sabiex iġib il-permess tal-art u tħallas il-fi li għandek tħallas tal-użu ta' dil-art. Umbagħad Transport Malta joħorġulek iċ-ċertifikat tal-permess. Is-Segretarju Parlamentari Aġus qal li l-Uffiċċju tal-President ta' Malta se jiġi eżentat milli jħallas il-permessi għal 10 billboards waqt li l-għaqdiet sportivi mhux se jħallsu għal billboards fil-proprjetà tagħhom. L-għaqdiet mhux governattivi se jkollhom aċċess għal 10 billboards provduti mill-Gvern. Fi żmien imoddi kien ikonna NGOs jew kellha anke kunsilli lokali fejn jkollhom attività u jimlew Malta bil-banners mal-ħitan mal-mini, issa ngħidu li ser ikollhom aċċess għal dawn l-10 billboards japplikaw u ma' Transport Malta sabiex jingħataw il-possibilità li jużaw dawn il-billboards għal perjodu. Il-Ministru Burch qal li din ir-riforma se twassal għal iżjed organizzazzjoni fit-toroq Maltin. Tenna li l-proprjetarji tal-billboards għandhom 3 xhur biex jirregolaw ruhom. Permezz tal-Awtorità tal-Artijiet jiġbor il-prezz xiera ta' dak l-ispazju illi sal-lum diversi operaturi jużaw b'mod abbużiv sabiex ipoġġu l-istruttura tagħhom tal-billboard. U allura qed naraw kif inti mhux biss iġġib il-permess tal-Awtorità tal-Ippjanar, iżda trid tmur tħallas il-prezz xieraq ta' dik l-art li qed tuża. Il-Ministru Ian Burch qal li proċess simili ser jiġi implementa ta' regolarizzazzjoni tal-bicycle racks madwar il-pajjiż. Il-kunċett huwa l-istess, illi min se jagħmel użu tal-art irid jikkontribwixxi. Però aħna hawnhekk maħniex wara l-flus, anke maħniex wara l-flus għaliex għandna bżonn aktar roti, għandna bżonn aktar nies li jivvjaġġaw b'mezzi alternattivi tat trasport. U allura il-prezz qed jinżamm minimu, però rridu nirregolerawh. Mhux ikollna ċirkustanzi fejn bike racks ifaqsu matul il-bankini u postijiet pubbliċi mingħajr l-awtoritajiet ma jkunu informati. Dwar l-abbużi tal-imwejjed u s-siġġijiet fuq art pubblika, Dr. Burch qal li l-Awtorità tal-Artijiet diġà żiedet l-infurzar tagħha u sar tagħmel pjan biex tindirizza l-problema u taqta' l-abbużi ta' xi wħud darba l dejjem.